Eżemmilkom jiena Karl Xkembri nilqakom għat-13 u l-aħħar episodju f'din l-iskeda ta' Antenni Suspettużi, poddati mal-awturi ta' żmienna. U biex nagħlqu dan l-istaġun ta' poddati ta' Pen Malta, għandna magħna awtriċi li mxiet b'versatilità impressjonanti minn ġeneru għal ieħor u li tinsab fost il-finalisti din is-sena għall Premju Nazzjonali tal-Ktieb bl-aħħar romanz tagħha Marta Marta. Loren Vella, merħba u nsellimlek. U nawguralek għal-ktieb tiegħek. Merħba Karl, grazzi ħafna tal-istedina, vera jogħġbuni dawn il-poddati. Grazzi tal-lina għatmana. Tal-awguri. Loren, jiena ninsab Nairobi, il-Kenja, inti fejn qiegħda bħalissa? Jiena qiegħda Brussell, il-Belġu, qiegħda id-dar, fid-dar li ngħix fiha 10 snin issa. U qiegħda fil-kamra fejn naħdem regolarment, ġifieri dan huwa l-ispazju fejn impoġġu qudiem il-laptop u nikteb. U kif tikteb inti? X'inhu huma r-ritwali tiegħek? Nagħmel ħafna ħin naħseb, infassal, nikteb punti u inqassam ix-xogħol, it-tqassim huwa importanti ħafna għalija li ikolli idea li l-ammont ta' xogħol li jrid isir għandi l-ħin għalih. U allura nqasmu fil-ħin li ħanamlu. Mbagħad nibda nsegwi it-tfassil tiegħi stess. Ġili ikolli nirranġah it-tfassil imma ġeneralment inħossni sodisfatta li fl-aħħar tal-ġimgħa pereżempju ikun irnexxieli nagħmel kollox. Dik suċċess għalija. Ġifieri ddixxiplinata inti timxi b'dixxiplina biex tkun tista' għax inti għandek range vasta ħafna ta' ġeneri ta' kitba u ta' attivitajiet letterarji li tużen fihom nimmaġan tkun pjuttost dixxiplinata biex tlaħħaq ma' kollox. Naħseb il-tip ta' karattru li għandi ma' snin iskoprejt li jew inkun iddixxiplinata u nagħmel dak kollu li vera nixtieq nagħmel biex nikseb dak li nixtieq nikseb. Inkella għażżiena ħafna u ma nagħmel xejn. U ma nitażżinx, ġifieri vera naħdem għax ma nħobbux, mhux ma nħobbx las, nħobb il-rilassament, imma tant jisni meta ma nagħmel xejn nara li mu qed isir xejn jew mhux qed nakkwista, nikseb xi ħaġa li nqumu nibda. Inħoss li għandi ftit ħin u rrid nimlih u rrid nikseb kemm nista' qabel jaħrab li. U apparti timna l-ħin, inti semmejt li tgħix Brussell u ilek issa xi 18 sena tgħix barra minn Malta, però bqajt ħafna qrib ta' Malta, jekk xejn għandek eruq li huma ċarament Maltin kemm f'dak li tikteb u anka fl-impenn tiegħek fost l-oħrajn dal-aħħar sena issa se jalaq sena l-ġurnal letterarju Afro Confuso li inti involuta flimkien ma' Ġewgat. U għandkom il-podcast ukoll li nsemmilkom għal-podcast eċċezzjonali. Għalaqtu sena interessanti ħafna kif qed niskopru kitbiet totalment ġodda b'nifs ġdid mingħajr apoloġija anka fil-mod li kif qed tippreżentaw letteratura ġdida queer li huwa nifs ġdid totalment għal Malta. Mela inti bdejt billi saqsejtni dwar il-fatt li tlaqt minn Malta m'għandi xorta l-eruq u ħanwieġeb dik l-ewwel. Naħseb l-appartenenza għal pajjiż tiegħek iktar tħossa meta tiddistanzja ruħek mill-pajjiż. Isek meta tkun fih l-affarijiet ma wisq viċin tiegħek li tant li jdejquk u forsi tittaħrab minnhom. U meta Malta u pajjiż żgħir u nammetti li 18 sen ilu u iktar minn 18 sen ilu xtaqt nitlaq u xtaqt nara d-dinja ħafna kbar minn hekk. Meta tgħix barra u inti taf ukoll f'daqqa waħda tibtenduna li sabiħa kemm sabiħa id-dinja xort għandek dawk l-eruq li jġbduk li għamluk minn int u dik jiena l-inqas nħoss li ma rridx nqaċċathom l-eruq. U peress li tlaqt minn Malta biex nikteb bil-Malti, biex nitraduċi bil-Malti, dak kien ix-xogħol tiegħi meta tlaqt, jisni iktar sirt konxja tal-lingwa Maltija ta' kemm hi prezzjuża l-lingwa Maltija u ta' kemm meta tkun tgħix Malta forsi ma tirrealizzax kemm il-lingwa tiegħek
hija dak li int, hija min int, hija l-identità. U li hemm implikazzjonijiet jekk tużaħiex jew le, jekk ma titrattaħiex tajjeb, xettejt fuqek innifsek fuq il-lingwa xettħalli warajk. Jiġifieri daw il-kwistjonijiet jisu mal-li ħriġt mill-pajjiż, mal-li tlaqt u dbiet mill-pajjiż, f'daqqa waħda saru ħafna iktar importanti. Naħseb l-ewwel pass li kont għamilt dak iż-żmien kien illi sirt konxja mill-fatt illi meta qed nikteb iktar bil-Malti u nikteb bil-Malti b'mod koerenti li mhux bħal meta kont Malta u nitkellem filli nibda sentenza bil-Malti naqleb għall-Ingliż, laqas biss ninduna li qed naqleb għall-Ingliż, minflok infittex il-kelma bil-Malti nuża kelma taf kif minn lingwa oħra u m'għandix sentenza sħiħa bil-Malti. Dawn l-affarijiet kont konxja ħafna iktar minnhom meta tlaqt minn Malta. U ma' snin sirt ħafna iktar konxja u jisu l-karriera tiegħi bħala kittieba żviluppat l-iktar wara li tlaqt minn Malta fil-fatt. Dak huwa l-mod kif inżomm l-eruq. Issa Afro Confuso wara daw it-18-il sena, 17-il sena, jisu kien b'mod l-iktar mod naturali kważi li nħoloq Afro Confuso. Għal ħafna raġunijiet però nħoloq mhux biss għal-lingwa, però hija kwistjoni importanti ħafna. Id-diskors dwar Afro Confuso beda qisu xi sena u ftit iktar. Jienu ġew inqataw ħafna ħin nitkellmu dwar il-letteratura dwar Malta, dwar il-letteratura Maltija ovvjament, it-tnejn kittieba. Isu kien hemm punt naf eżattament kif isu minn konverzazzjoni leġġera forsi jew mhux leġġera, ma konverzazzjoni li ma kontx qed nimmaġina li ħadd wassal hemmhekk. Kellna kien kitbilna Romeo Roxman Gatt li rrid jikteb kien ħajapplika l-fondi biex jikteb memwar ta' tranzizzjoni tiegħu u rrid jiktbu bil-Malti għalih kienet importanti li din l-esperjenza kollha li sissa dejjem ara dwarha b'lingwi oħrajn, ġeneralment bl-Ingliż, anke kien jgħix l-Ingilterra, però għamel tranzizzjoni mill-Ingilterra għal Malta biex jagħmel ukoll it-tranzizzjoni tiegħu. U xtaq li jiddokumenta f'memwar bil-Malti. U talabna biex ngħinu bħala edituri u applika l-fondi u aħna konna vera kuntenti għedna nagħmluha. Imma ma ħax il-fondi u meta ħarġu dik kienet il-ġurnata meta sirna nafu li il-fondi ma ħadhomx inkwetajna bdejna ngħidu mela l-pubblikaturi kummerċjali ovvjament xi ħaġa bħal din mhux jippubblikawha. Il-fondi għall-pubblikazzjoni qegħdin hemm biex jgħinu xogħlijiet li mhumiex kummerċjali u xorta tant m'hemmx fondi li jekk japplikaw ħafna xogħlijiet tittażel. Ġifieri nifhimha wkoll. U qisu qattajna dik il-ġurnata sħiħa ninkwetaw illi dan ifisser li ċertu kitbiet ta' importanza kbira mhux qed jinkitbu jew inkella mhux qed jinkitbu għaliex m'hemmx struttura li tista' tgħinhom u li tista' tinkoraġixxi. U dad-diskors u bqajna ħafna nitkellmu fuq hekk u jien ma kontx qed naħseb jiġifieri fuq ġurnal, imma ġew qalli li kieku nagħmlu ġurnal online biex noffru spazju fejn ċertu affarijiet li nemmnu li verament għandhom jinkitbu u jinkitbu bil-Malti għaliex din mbagħad hija l-kwistjoni l-oħra. Sewwa li xi ħaġa li naraw li hemm din it-tendenza Malta għadha hemm u għal żmien kont naħseb li ħaninqatgħu minn imma hemm għadha fejn meta nitkellmu dwar ċertu affarijiet nitkellmu dwarhom bil-Malti, malli nibdew napprofondixxu id-diskors naqilbu għall-Ingliż għax it-terminoloġija qisha taħarbilna jew nispiċċaw ngħidu sentenzi bil-Malti imma il-kunċetti ngħiduhom bl-Ingliż allura might as well ngħidu kollox bl-Ingliż.
U qisu dik Fil-fatt it-tieni part. dinja tema li titratta ħafna inti anka fil-podcast fil-ġurnal innifsu l-importanza li d-diskors ikun bil-Malti li għalija ma kienieċ dejjem ovvja fis-sens li ninqdew bl-Ingliż għal ħafna affarijiet u kien bħala awtur isu dejjem ħassejt li l-priorità għandha tkun li nitraduċu xogħlijiet mill-Malti għal lingwi oħra, ħalli nwasluhom. Però inti tagħmel punt naħseb ċarissimu li tartikolaħ tajjeb ħafna li l-importanza li aħna wkoll nieħdu il-kontroll tad-diskors tagħna fil-floqsma kollha tal-ħajja, speċjalment meta qed nitkellmu fuq kwistjoni ta' identità, tal-ġeneru, tas-sess, tal-orjentazzjoni sesswali, il-queer, hija u l-femminizmu li ħafna drabi wkoll huwa diskuss b'lingwi oħra, ma mhux m'għandniex isu l-lingwaġġ artikolat. Din hija punt kruċjali ħafna kemm fil-kitba tiegħi personali kemm f'dan il-proġett ta' Afro Confuso. Inħoss illi jekk ma nifqux naħsbu fuq biss nindunaw kemm meta aħna naqilbu għall-Ingliż, forsi aħna trabbejna naħsbu li xorti għandna illi nitalmu l-Ingliż minn età żgħira. Ma' snin bdejt inħoss illi dik mhix xorti, dik propjament hija problema illi iddajjifna għaliex minflok nitqabdu biex noħolqu neoloġiżmi, noħolqu kliem ġdid bil-Malti biex niffaċċjaw ir-realtà tagħna, inwarbu l-identità tagħna, nwarbu l-lingwa li hija tagħna biex ninqdew inti stess użajt il-kelma ninqdew b'lingwa oħra li fil-fatt qatt ma naħsbu fuqha hija l-lingwa kolonjali. Dan huwa wkoll suġġett ta' importanza kbira għal Afro Confuso, għal proġett Afro Confuso li niffaċċjaw il-wirt tal-kolonializmu li għaddejna minnu u nibdew proċess ta' dekolonizzazzjoni, ġifieri l-lingwa hija parti minna. So jiena man nies li qed nitkellmu magħhom biex jikdbu, ħafna minn dawn il-kontributuri li jikdbu magħna fil-verità sissa dejjem sa ftit ilu dejjem kitbu bil-Ingliż. Romeo wieħed minnhom, Omar Nxew ukoll, Kurt ġili kiteb bil-Malti. Però hemm ħafna kittieba illi fil-verità dejjem Davinia Hamilton fil-fatt l-essej ta' Davinia Hamilton titratta propju din fejn waqt iż-żmien tal-COVID u dak kien żmien partikolari ħafna ġell il ħafna nies, speċjalment dawk li huma maqbudin x'imkien jieħu il-bot mid-dar jaħsbu dwar l-identità u dwar il-lingwa. Dawn il-kittiba, dawn il-nies li jaħsbu u li sissa dejjem artikolaw il-ħsieb tagħhom bil-lingwa Ingliża f'daqqa waħda huma stess bdew jaraw kemm importanti illi għaliex ma nagħmlux dan id-diskors bil-lingwa tagħna u nitbedu mill-lingwa kolonjali wkoll. U affarijiet interessanti li pereżempju joħorġu f'essays bħal ta' Omar Nxew fejn qed jekk nieħdu l-essej tiegħu dwar it-traduzzjoni tal-Gilgamesh fil-Malti, fejn jitkellem dwar it-traduzzjoni li għandna li hija ta' Paolo Montebello li fil-fatt hija tradotta mill-Ingliż. U t-traduzzjoni li Omar qed jaħdem fuqha u mill-Babilonjan. U li jgħid illi meta inti tuża lingwa oħra bħal pereżempju l-Ingliż, inti qed titlef x'aktar x'konnessjoni diretti li diġà jeżistu bejn pereżempju żewġ lingwi semitiċi meta inti qed iddaħħal lingwa oħra. Ġifieri dawn huma affarijiet illi jekk ma noqogħdux bil-qiegħda u naħsbu fuqhom fil-font u nikdbu dwarhom u nitqabdu magħhom, mhumiex ħajħorġu l-profondità fil-ħsieb
hija wkoll aspett partikolari ta' dan il-proġett ta' Afro Confuso. Loren, nkun żbaljat jekk dan il-ħsieb ġej speċjalment minn awturi u nies li qed jgħixu barra minn jew jgħixu għal xi żmien barra minn Malta isu hemm iżjed kuxjenza dwarha kif qed inti fl-introduzzjoni lilek li kont qed tgħix barra minn Malta ħassejtek iktar affettwata minn din. Hija dik nemmina illi xi ħadd li jkun esperjenza id-distanza id-distanza dejjem hija importanti, dejjem tersaq lura biex tara l-istampa sħiħa mbagħad tmur fil-viċin biex tara d-dettalji. Ġifieri dan l-ivvjaġġar il-bogħod u l-viċin huwa l-aħjar mod biex verament tara xi ħaġa fit-totalità tagħha. Sekk inti tkun wisq qriba tagħha diffiċli tara l-istampa kollha. Allura nemmen għandek kwotazzjoni f'Marta Marta li naqra issa x'naħseb tolqot il-musmar fuq rasu u twassalna għax-xogħol li rrid niddiskuti miegħek, ix-xogħol tiegħek Marta Marta, fejn tgħid nifhimni biss meta nħossni l-bogħod minn dak li hu qribi. Minn kull mu tas-soltu, narafni meta nħoss li ma nafnix. Nemmen li jeħtieġ ngħixu l-bogħod mingħajr twelidna nitkellmu bil-sien li ma tatulniex omna. Hemmhekk diġà qed tiġbor parti mill-ħsieb tiegħek fuq affarijiet però li huma tant ukoll rappreżentati f'dan f'dan ir-romanz li huwa uniku l-ewwel darba li qed naraw femminizmu, identità, kwistjonijiet ta' tabu li f'Malta kattolika inti qiegħda tikkonfronta b'mod mingħajr apoloġija kif diġà għedna mingħajr ebda inibizzjoni hawnhekk qed tlaqqana. Ma s-sede tal-Ordni tad-Demat Imqazza tal-Verġni Marija id-dar mmexxija minn żewġ nisa li tissejjaħ ukoll dar il-pjaċir. Nibdew mill-bigger picture hawnhekk qabel ma nitlu fid-dettalji. Dan huwa ktieb sovversiv. Huwa ktieb li qed taqleb kollox ta' taħt fuq. Inti qed tippuxja l-pjaċir f'soċjetà li aħna twelidna, tammidna fuq l-assunzjoni li aħna midimba li kollox huwa dnub u li il-ġisem speċjalment biex ma nitlux fis-sess u l-ġeneru, inti qed tarmi da kollu qed tiftħilna l-bib ta' dan id-dar, din id-dar tal-pjaċir. X'kienet il-reċezzjoni, kif intlaqa dan il-ktieb f'Malta u x'kienet ir-reazzjoni li ngħatat lilek? Issa di diffiċli biex inwieġbek għax kif taqbad tgħid, reazzjonijiet diffiċli toħodhom bħala kittieb. Tista' toħodhom pereżempju minn reċensjonijiet li jsiru u naħseb żewġ reċensjonijiet partikolari ta' saħħa kbira kienu reċensjoni ta' Mark Vella pereżempju li kif tgħid daħal sew fih u ifaħru ħafna. Daw it-tnejn partikolari dan u ta' Alex Vella Ġera bħala il-Maltese Reader, ġiri dawk naħseb kienu jekk minix sejra żball l-uniċi żewġ reċensjonijiet fit-tul li jitkellmu dwaru. Issa l-qarrejja tik iktar diffiċli. Ovvjament qabel ma ġi publikat jinsaqsejt 7 persuni biex jaqraw il-manuskritt. U dawn il-persuni kienu ġejjin minn oqsma relatati mal-affarijiet li nitratta fil-romanz. Per eżempju, aspett importanti ħafna huwa t-teatru u l-performattività fil-ktieb. Mhux biss għax din l-ordni tellaw teatrin ta' pjaċir, imma wkoll għaliex permezz tal-wieħed mill-karattri Damjan il-performattività tieħu kif tgħid tsura jew tidħol fl-aspett tal-performattività tal-ġeneru. U għal dik ir-raġuni kont saqsejt lil Marco Gallia li huwa l-kap tal-studji teatrali l-Università
biex jaqraħ u jittini reċenzjoni. Il-Romeo Roxman Gatt u anka l-Noah Fabri kellimtom anka minħabba l-idea tal-ġeneru, il-non-binarjetà, il-transġeneru, xtaqt ħafna li kolli mhux biss il-feedback imma li jindikaw li jekk inix qed ngħid affarijiet li m'għandix ngħid jew li mhux qed inkun rispettuża, ġifieri is-sorverżjoni tiegħi mhix sempliċement biex toħroġ hemm barra u tkisser kollox, jiġifieri jiena nemmen illi bil-kitba tiegħi rid inkisser l-oppressjoni b'rispett kbir għal min huwa oppressat. Kellimt ukoll Nwaqfek sekonda, qabel niġu dwar l-arrejja li ingaġġajt, naħseb il-mistoqsija tiegħi kienet ukoll forsi kif tolqtok il-fatt li ktieb bħal da li qed joħroġ għall-ewwel darba f'Malta isa waħda mill-indictments tal-letteratura f'Malta illi joħroġ ktieb bħal da u ma tarax reazzjoni ċara li kien qal anki Vallaġera fil-rivista tiegħu isu wieħed mid-diżappunti tar-realtà tal-kitba Maltija li m'għandekx dak l-acknowledgement immedjat ta' ara ħareġ ktieb li huwa totalment differenti, totalment ġdid fil-kamp tagħna, fil-letteratura tagħna. Kif toltok dik? Mhux li taffettwani daqshekk fis-sens li ktieb ara jiena ġejja mid-dinja tat-teatru fejn meta tella performance jew jiġu jew ma jiġux in-nies u jekk ma ġewx tilfuha. Fil-letteratura differenti, fil-letteratura tista' tikteb xi ħaġa u tifqa' kull hemm 20 sena wara. Ma jimpurtax, ġifieri u naħseb għalhekk nipprova nagħmilhom it-tnejn għax ikolli bżonn iż-żewġ esperjenzi dak l-esperjenza tal-moment, il-qawwa tal-moment li ma toħodix fil-letteratura, imma wkoll għandi bżonn din il-ħajja twila tax-xogħol li titlifa kompletament fit-teatru. Issa fil-letteratura jien ma ninkwetax fis-sens illi iktib dejjem hemm ħajibqa' bil-mod jibdew ekwa xogħol tajjeb bil-mod ħajjiġru ċertu affarijiet, eventwalment jista' jkun li anke jiġi tradott, jekk taf kif għalkemm daw vera bil-mod daw l-affarijiet ħafna. Imma l-inqas nista' ngħid li anke jekk mhux forsi fi żmien jew fi żmienu meta joħroġ forsi xi darba jkun hemm effett. Sfortunatament il-pubbliku Malti ma jaqrax. Però jiena nemmen illi mhux ħanejt ara il-Maltin ma jaqrawx mela l-fejn ħanikteb. Jiena nemmen il-Maltin ma jaqrawx mela ħanikteb forsi bil-kitba tiegħi bil-mod jaqraw ikollhom iktar xi jaqraw, ġifieri m'iniex defeatist f'da sens Fakkarni ftit fil-filosofija tal-ġurnal tagħkom, il-ġurnal letterarju li ħadibdew ġurnal biex in-nies jibdew jiktbu iktar bil-Malti li qed tiġri li hija xi ħaġa sabiħa. Però biex niġi lura għal arrejja li kont qed issemmi inti, interessat fil-proċess li f'xriki tal-industrija tal-kitba u tal-pubblikazzjoni jissejħu anke sensitivity readers, ma nafx hekk kien dik isa l-motivazzjoni tiegħek. Però fil-proċess kellek xi mumenti fejn xi ħadd qallek le, żomm sekonda u x'inti tikteb jew qed timmiżrappreżentani u kif ilqajtu dak it-tip ta' feedback, kif għext bih u ħdimt bih ħriġt xi ħaġa kostruttiva minnu. Le, forsi kont ftit sorpriża li le ma kellix dik. Forsi anke kienet ġejja mill-fatt li l-ktieb huwa riċerkat sew hemm ħafna qari li sar qabel. Allura iktar qisu ċertu fine tuning, pereżempju kont ħansemmi il-Kjara Frendo Balzan li hija ġinekologa u li taħdem ukoll fil-ċentru tal-ġeneru, ġifieri għal persuni li jkollhom bżonn ġinekologu imma mhux neċessarjament jidentifikaw bħala mara. Allura hija qed taħdem proprju ma' persuni li jiena nitkellem dwarhom fil-romanz, allura vera setet tgħinni u peress li wkoll bħala romanz forsi huwa l-ewwel
wieħed hekk minix sejra żball fejn jibda jitkellem dwar l-abort u l-abort f'Malta. U Kjara setet tgħinni ħafna anke peress li ħadmet barra bħala ġinekologa, ħadmet ukoll f'pajjiżi fejn l-abort mhux illegali, allura għandha l-esperjenza ta' żewġ affarijiet, allura setet tinformani ta' realtajiet li tiltaqa' magħhom hi. U bekk għenitni ħafna biex meta qed nikteb, mhux qed nikteb flama, ma nafx qed ngħid speċi. Biex imorru ftit għal-kontenut tar-romanz, hawnhekk għandna dar, semmejnija diġà dar il-pjaċir, però il-fatt illi kellek tikkonfinhom b'xi mod ġo dar sabiex dawn in-nisa, dawn il-sħab, dan il-konvent ta' sovversivi, insomma, ikunu liberati, isibu il-ħelsien tagħhom, kellek tpoġġihom ġo dar. Ġifieri b'mod forsi ikbar. Din hija r-realtà illi n-nisa qatt huma se jkunu liberi fil-bqija tas-soċjetà jridu joħolqu xi niċċa tagħhom biex ikollhom il-ħelsien? Din hija domanda tajba ħafna u m'intix l-ewwel wieħed li qed tagħmilili u rrid niċċara, però ma naħsibx li mhijiex ċara biżejjed fir-romanz. Meta nitkellmu dwar libertà rridu noqogħdu attenti li l-libertà vera ma teżistix, fis-sens li aħna dejjem mdawrin persuni oħrajn li sa ċertu punt jistgħu jkunu ta' periklu għalina, ġifieri inti biex tkun liberu tkun ċert li għandek is-sigurtà. Issa, id-dar mhijiex ħabs, ġifieri mhux qed tirrappreżenta spazju magħluq li hemm ġew biss tista' tkun liberu. Il-qawwa tad-dar hawnhekk bħala simbolu hija l-fatt li inti is-sit il-padrun tad-dar tiegħek innifsek u l-bieb għandek iċ-ċavetta tiegħu u tiftu u tagħlqu meta trid. Li hija wkoll il-ġisem, il-ġisem li inti tista' tagħmel bih li trid u tiftu għal min trid u ma tagħlqu għal min trid ukoll. U min jidħol mingħajr ma jħabbat u jifqalek il-bieb, dak huwa stupru, ġifieri id-dar huwa wkoll il-ġisem għalhekk id-dar innifisha fil-fatt hija personifikata. Skużani, hija personifikata fil-romanz. Però id-dar ġejja hija imnebħa mill-beginaġġi tal-Ewropa ta' fuq fil-żmien fil-Medjuevu, hawnhekk il-Belġu u fin-Netherlands, anke Pariġi kont issibhom il-beginaġġi li kienu realtà interessanti ħafna, fil-fatt jissemmew ħafna fil-romanz ta' dawn il-beginaġġi huma qisha belt żgħira ħafna ġol belt ikbar, mdawra bħajt, ġo fiha għandek id-djar u fihom jgħixu nisa li la huma sorjiet u laqqas huma miżewġin. Jiġifieri fi żmien meta l-mara kienet jew miżewġa jew inkella tibgħata żoru, kellek ukoll dawn in-nisa li kienu la waħda u laqqas oħra, ġifieri hija mod kif toħroġ minn dik il-binarjetà fil-ħsieb ta' li mara tista' tkun jew hekk jew hekk. U hawnhekk viċin tiegħi fil-fatt 5 minuti il-bogħod hawn il-fdalijiet tal-beginaġġ ta' Brussell. Jsir ħafna xogħol ta' riċerka hawnhekk dwar il-beginaġġi, kelli persuna li kont qed insegwi u kien naqra l-kotba tagħha u niltaqa' magħha li kienet tispjegali dwar anke x-xogħol tagħha fuq l-arkitettura li ma topprimix il-ġeneru. Allora kienet interessanti ħafna. Fil-fatt f'nofs dan il-post fejn kien il-beginaġġ hemm knisja li tissejjaħ dar il-kompassjoni li fil-fatt tissemma wkoll f'Marta Marta. U taħseb li dan il-ktieb qed jinqara minn barra dawk li għandhom more or less l-istess viżjoni tiegħek ta' ċertu sens ribellioni, però anka li inti tiffaċċja u tikkonfronta l-patriarkat, l-oppressjoni tan-nisa, dawk li mhumiex konvertiti
qed jaqrawh u ħajjaqrawh dan il-ktieb għandek tama li sa tilħaqhom? Di vera man kif taqbad tgħid, nispera però jien nagħmel dak kollu li nista' biex f'sens jiena ktibt il-ktieb qiegħed hemm ġie publikat, qed nispera li jibqa' jiġi publikat anke meta jinbieħ fil-fatt naf li spiċċaw l-ewwel run spiċċat. U suppost ħajerġa' jiġi stampat. Nirreklamah, nitkellem dwaru, issa qiegħed finalist, ftit jiem oħra nkunu nafu jekk ġara xi ħaġa minnu. Però jien naħseb li r-rwol tiegħi huwa semm, ma nistax nagħmel iktar minn hekk u ma nixtieqx nagħmel iktar minn hekk, ma nixtieqx indefsu f'ħalq dak li jkun. Dak imbagħad fidejn ħadd ieħor għalhekk huwa importanti li jkun hemm il-kritika letterarja li forsi tinħoloq iktar jew tiġi enfasizzata iktar din il-kultura ta' li l-letteratura hija parti importanti mill-ħajja ta' kuljum u parti importanti mill-ħajja tal-komunità. Li f'Malta mhux dejjem hija realtà. Forsi iktar bejnietna li nikdbu jew nagħmlu xi tip ta' arti isu hemm ħafna xinjat imma meta toħroġ il-barra minna forsi ma ssibix daqshekk preżenti. Fuq il-proċess ta' pubblikazzjoni, nfakru li semmija li dan il-ktieb ġie publikat minn eDBooks, kien ovvju għalik li ħatmur għand eDBooks jew kien hemm anke attentat ma' pubblikaturi oħrajn u ma kinux interessati, x'kien il-proċess li waslek għal din il-pubblikazzjoni? Kien hemm fis-sens li eDBooks ma kienx l-ewwel pubblikatur li avviċinajt, imma l-pubblikatur li ieħor mhux dak it-tip ta' kotba li jippubblika huwa l-pubblikatur li ieħor tiegħi li kelli qabel, Merlin, li dejjem appoġġjawni, ġifieri mhux kif tgħid. Mhuwiex l-istil ta' kotba tagħhom u nifhimha. U eDBooks kienu diġà pubblikaw mill-Bib il-ġewwa. U allura kien qisu speċi ta' qed forsi nerġa' nipprova ma' eDBooks. eDBooks issa qed jippubblika iktar letteratura, però oriġinarjament kienu jippubblikaw l-iktar xogħlijiet fotografiċi. Jiġifieri kien hemm dik li kien interessani jekk kellekx ukoll kruċjata sabiex dan il-ktieb joħroġ jew jekk kienx pjuttost smooth li tasal biex anke jara d-dawl. Le, kien hemm għax l-istess l-attentat għal-fondi għax illum vera diffiċli tippubblika mingħajr ma tapplika għal-fondi għaliex l-ispejjeż tant olew mid-dera tal-karti tal-istampar, l-beħ ta' kodba forsi dejjem jonqos. Jiġifieri le mhux mill-ewwel, però il-proċess tantu twil li jekk inti tibda mill-bidu tfittex il-pubblikatur, tfittex il-fondi, sadattant inti tikteb ġiena da bdejtu fl-2019 waqt li kont qiegħda fuq residency Spanja, Alicante, Casa Mediterraneo, kelli xahar hemmhekk li li kienet li hija raġuni għalfejn għandi ismijiet bħal Maria Dolores u Immacolata Concetta. Għax bdejt minn dawk iż-żewġ ismijiet għax kont qiegħda Spanja. Minn hemm beda l-proċess, jiġifieri tul dawk is-snin sakemm kien lest, kont diġà applikajt mhux jien, il-pubblikaturi kienu diġà applikaw darbtej għall-fondi sakemm ittieħdu. Però jiena dejjem emment li jekk xi ħaġa rrid nagħmilha mhix ħanqgħod nistenna l-fondi, ġifieri jekk hemm bżonn b'xi mod irid joħroġ. Tista' taqralna silta minn dan ir-romanz? Jiena meta niġi biex nagħżel silta mhix faċli għaliex il-ktieb tant naraħ bħala xi ħaġa sħiħa, tant inkun inni snin għaddejja biex norbot ħaġa moħra li mbagħad diffiċli biex noħloq silta. Però sibt silta dalgħodu meta battejli.
ħanaqraħilkom. Hija l-aħħar biċċanet mill-ewwel taqsima dwar Maria Dolores. Ir-raqda nhar ta' Sibt, Dolores tibdiha mal-qawmien, għax nhar ta' Sibt filgħodu Dolores ma tqumx. La tistembaħ man-noti tal-qniepen għax il-qniepen ma jdoqqux, la tqum mir-raqda, la tqum mis-sodda, la tinżel isfel għall-fatra, ma tiltaqa' la ma' Konċetta, la ma' Beneditta, la ma' Marija Assunta, la ma' Karmelina, la ma' Marwa, la ma' Natalin, la ma' ħadd minn ġewwa, la ma' ħadd minn barra. Illum is-Sibt ma tara lil ħadd, la tara lil Damjan u lanqas taħseb fih. Illum la tqum titmattar, la tmur tbabaħ wiċċa, la kikra te u lanqas kafè, la ħobs, la ċikolatina, la sigarru bil-bokkin u lanqas mingħajru. Nhar ta' Sibt bilkemm titħarrek mis-sodda, la tiftaħ għajnejha biex tara u lanqas widnejha biex tisma', la toll il-frix, la tiftaħ il-purtieri beraħ, la tiftaħ bibien ta' armarji u lanqas kxaxen ta' gradenzi. La tinża ħwejġa tas-sodda, la tilbes il-bies, la ħwejjeġ, la kostumi, la xinxilli, lanqas debijiet. La tħares fil-mera, la tomxot xara, la tħammar ħaddejha u lanqas xufteha. La terra, la fwieħa, la krema, la kulur. Illum is-Sibt urtok ma jmurx. Nhar ta' Sibt ma taħsibx la dwar il-bieraħ, la dwar għada u inqas dwar illum. Għax illum mi se tagħmel xejn. Xejn mu se jiġri. Mi se tqis xejn, mi se tfassal, mi se tqasqas, mi se tġarrab xejn. Illum is-Sibt jum il-mistrieħ. Mistrieħ il-ġisem, serħan il-moħħ. Illum is-Sibt waħedha ma' ħsibijietha imma lanqas dawk mi se jkollha. La se taħseb, la se tħejji, la se tewden, la se toħlom, la se timla moħħha bi ħsieb u lanqas se tbattlu minn ieħor. Illum is-Sibt, illum ma tagħmel xejn, ma jiġri xejn. Illum Dolores mi xejn, la i bint, la i oħt, la i om, la i madre, ma hi xejn għax illum is-Sibt, nhar ta' Sibt ma tħabbrikx, ma taġġilx. Sa tard la torqod u lanqas tqum, la tikol, la tixrob, illum xejn minn dan. Nhar ta' Sibt ma jħabbtilha ħadd. Jekk iħabbtu ma tiftaħ lil ħadd. Nhar ta' Sibt ma taqrax, ma tiktibx, ma tħidx, ma tirrakkmax. Nhar ta' Sibt la labar la ganċ u lanqas inqas. Nhar ta' Sibt minduda f'kamritha kollox magħluq, xejn miftuħ, la l-bieb, la l-purtieri la għajnejha. Illum ma tħalli l-ebda ħsieb, l-ebda dubju, l-ebda biża' jidħol la f'moħħha u lanqas f'qalba. Illum la bil-wieqfa u lanqas bil-qiegħda. Illum is-Sibt, illum mimduda sserraħ dara, isserraħ riġleha, isserraħ il-menti, għax illum jum il-mistrieħ. Illum tonos tistembaħ, tonos tistembaħ. Illum tieħu biss nasiet osra. Illum ma tisma' xejn, le, illum ma trid tisma' xejn, la xemm f'kamritha, la isfel u lanqas fil-kmamar tal-oħrajn. Illum is-Sibt jum il-bibien magħluqin, illum maqtuha għal kollox minn barra mill-oħrajn, la jċemplula ma tweġibx, bħallum ma jmut ħadd, ma jitwieled ħadd. Nhar ta' Sibt la titlob, la taħlef, la tidaj, la tisħed, is-Sibt la ksuħat, la fruat. Is-Sibt la deni lanqas ġid, la iva lanqas le, la isfel lanqas fuq, la iswed lanqas abjad, la abjad lanqas aħmar. Illum is-Sibt la lwien, la tessuti, la ħjut, la njam, la fjuri lanqas vażuni, la bidu lanqas tmiem, la verġni lanqas aħba, la qaddejja lanqas reġina, la punt sewwa lanqas maqlub, la fuq l-art lanqas fis-sema, la l-ġenna lanqas l-infern. Illum is-Sibt tieħu biss nifs wara l-ieħor, mimduda kif inhi, għajnejha mbexqin, la dlam lanqas dawl. Kultant ħin taħrika żgħira mis-suba l-werrej mistrieħ bejn kuxteha, ċaqlieqa bilkemm tintabaħ biha istess, kemm tmelles b'kappell is-suba żibġitha. Xufteha nidjin, la rieqda, la mqajma, taħrika kultant bejn nasa u oħra, la sħana, la bart, la kmieni, la tard, la ftit lanqas ħafna, tħalli subajha għaddej, la tibda la tieqaf, la hi lanqas mixit, mellisa wara l-oħra, la jibsa lanqas ħafifa, siegħa, satej, tlieta, la żżernieq lanqas labex. Sama dexa taħkima, treda, teżżiża, la miftuħ, la midbuq, la barra, la ġewwa, la fuq, la taħt, la tieqaf, la tkompli. Sa ma tintabaħ b'widnejha bil-karba li ħirġa minn fomma ilha s-sigħat u malli fl-aħħar tieqaf il-karba u jerġa' jibda n-nifs jiġiha f'moħħha l-ewwel ħsieb tal-jum u tlissnu bit-tbissima minn taħt l-ilsien. Sibt il-mistrieħ. U torqod sal-għada filgħodu raqda waħda twila u mistrieħa sal-ewwel noti tal-qniepen kmieni tal-ħadd.
Grazzi Loren ta' dik is-silta li tiġbor ħafna fija mill-bija tal-romanz tina lemħa għal dak li għadhom ma qrawx, però fil-ftit ħin li fadlilna għaliex fukajna ħafna fuq Marta, però inti għandek serje sħiħa ta' kodba li ħarġu qabel minn Rocket li wkoll li kien rebaħ diġà il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb li qed nitkellmu dwar distopija, il-bidla fil-klima u l-katastrofi li ġib magħha. U qabel hekk għandek anka kont għamilt isem kbir flimkien ma' Simon Bartolo bit-triloġija tal-Fiddien, ġifieri inti imxejt b'mod pjuttost impressjonanti minn ġenru għal ieħor manka kbirt. Ma nafx x'in il-kelma li forsi trid tuża li kien nifsek illi imxejt minn varjetà ta' temi, però anka varjetà ta' ġeneri u naħseb anka il-kbirt fl-assersjoni, fil-konfidenza li tikkonfronta affarijiet kbar li qed tagħmel f'Marta. Taqbel ma' dan l-assessment u kif tara li kien nifsek tul is-snin? Kif taqbad tgħid meta ktibt l-ewwel affarijiet tiegħi għal pubblikazzjoni propju bit-triloġija tal-Fiddien, bdejt mill-qisu l-iktar post fejn ħassejtni li nista' nikteb. Dak iż-żmien kont għalliema. Allura in-nies li kont inqatta l-iktar l-ikbar ħin tiegħi kienu tfal ta' 13 sena, minn 11 sena sa 14 sena. U daw kont inqatta s-sigħat magħhom kuljum, ġifieri għamilt 10 snin għallem fil-kulleġġ ta' San Luigi l-Subien. Allura sibta faċli ħafna li mhux faċli ħafna, ma sibt li tlaqt minn punt li kien ftit ta' comfort zone għalija, kien forsi dak iż-żmien ukoll kont naqra dak it-tip ta' kodba. Kont inħobb ħafna naqra kodba immirati għal adulti żgħar, għal adolescenti. U flimkien ma' Simon fil-fatt dak iż-żmien qed naħa nippruvaw bħala esperiment. Fil-fatt ma kienx l-ewwel sentejn ma konniex nafu li ħajġu pubblikati, konna qegħdin nikdbuhom purament għal gost tagħna. Kien wara sentej, wara li tlesta nofs l-ewwel wieħed illi avviċinajna pubblikatur. Minn hemm isu wara t-triloġija tal-Fiddien li ħadet isu 3 snin. Le, għal-kitba ħadet 7 snin. Imma meta l-estate dik ħassejt li mhux il-qarrejja biss kienu għedin jikbru, ġviri l-qarrejja tiegħi ta' meta ħareġ sa' l-infern minn 13 issa kien ħajkollhom il-fuq me 15 sena. U ħassejt li nistanka nikteb għal dawk li kibru miegħi. U kif tikteb ma' xi ħadd ieħor? Kif irnexxielek tikteb ma' Simon tiktbu ktieb flimkien? Romanz. Jien naħdem ħafna tajjeb f'kollaborazzjoni, ġifieri ma' Simon konna diġà kellna l-teatru flimkien li ħloqnieh fi żmien meta konna għadna l-università, ġifieri ma kienx ħaġa ġdida li naħdmu flimkien. Mill-att ta' kitba kien taf kif ikun hemm ħafna sigħat ta' konverzazzjonijiet, tfassil, neħdu punti, nqasmu x-xogħol, int tagħmel dik, jien nagħmel din, ara x'ktibt. Ġifieri naħdem tajjeb ħafna. Tant li ġieli naqra biċċiet minn mit-triloġija tal-Fiddien ngħid din naħseb li jiena hemm sentenzi li bħala sentenza sħiħa ktibniha flimkien jew bdiet minni rranġa Simon ġifieri naħdmu tajjeb. Ma kellkom xi division of labor, xi ħadd pereżempju imexxi l-plott u xi ħadd ieħor jimla ma nafx. Kif taqbad tgħid, naħseb fil-bidu kienet li Simon kellu idea u jien kelli ħafna ħin liberu u għetlu għejli l-idea u nibda niżviluppa jien fil-kitba. Naħseb sqaq l-infern forsi bħala kitba kien hemm fil-bidu iktar jien li kont qed nikteb l-affarijiet li konna din niddiskutu. U bad bil-mod il-mod
tajt lil Simon l-affarijiet li ktibt u biddilnihom, bżidna. Għandi l-ewwel naħseb saqal-fern biċċa kbira minnu miktub bil-pinna fuq djarju, fuq notebook. Xaġa li ma tanġadni nagħmel. Division of Labor dejjem u ġifieri meta taħdem ma' xi ħadd li tkun kompatibbli magħhom għandek saħħa doppja għaliex id-djufija ta' wieħed forsi hija il-qawwa tal-ieħor u tgħin ħafna l-xulxin. U dik naħseb li bħalissa pereżempju fil-ġurnal ma' Joe għandi l-istess dinamika ta' li s-saħħa hija iktar minn doppja anzi, mhux sempliċement tnejn xogħol ta' tnejn minn nies allura għandek xogħol ta' tnejn, imma tiġi ta' erba' kważi. Qed taħdem fuq xi ħaġa ġdida issa x'hemm qed jinħema apparti l-ġurnal u l-podcast. Naqas huma apparti ta' proprjament, jiġifieri dan Afro Konfuż huwa il-proġett tiegħi, naħdem ħafna bi proġetti, ġifieri naħdem ħafna b'mod nalloka ammont ta' snin fejn ngħid dan il-proġett irid jibda u ovvjament Afro Konfuż huwa proġett li qed nispera li jkun fit-tul, però allokajtlu sena fejn ma naħdimx fuq il-kitba tiegħi biex niffoka kompletament fuq u biex jibda. Però dik is-sena s-saddiet, ġifieri dak kien Settembru, meta laqna sena u minn hemm bdejt naħdem fuq xogħol tiegħi li kien diġà beda fil-fatt, kien li diġà xi ftit idejat, però qed naħdimhom flimkien fis-sens illi biex ngħin lil innifsi nikteb għadni fil-bidu ġifieri il-kitba li għandi jisni f'bejna fejn sejra ma għadha ħafna fil-bidu. Però qed nikteb djarju li jiddokumenta il-proċess kreattiv u dan id-djarju l-entrati tad-djarju diġà ħarġu tnejn qed jiġu pubblikati fil-ġurnal. U di tgħinni għaliex jekk irid nikteb entrata ta' djarju ġdida ifisser li rrid inkun għamilt ix-xogħol. Kontabilità. Dokumenta. Allura malli jkolli dawk il-ġranet jiena nalloka qisu ammont ta' snin, nixtieq snin, ammont ta' ġranet fix-xahar fejn ikunu purament tal-kitba. Ħajibdew il-ġimgħa d-dieħla tiegħi ta' dax-xahar. Okay, badnik ħafna xogħol, le pjuttost fil-bidu, però rajt silta minna fis-serata li kellna Malta f'Ottubru. Tellajna serata fil-każin tal-Immakolata Konċizzjoni l-Ħamrun, l-ewwel qisu serata organizzata minn Afro Konfużo, u jiena bħala fit-tmiem tas-serata rajt silta qasira minn dan ix-xogħol ġdid li qed nipprova nindirizza affarijiet li qisu ħarġu minn Marta l-iktar fuq l-għożża għal ħin personali li importanti ħafna li naħseb nixtieq ħafna nitkellem dwarha. Il-ħin fit-tul li nallokaw għalina nfusna li ma naħdmux, mhux qed nallokaw għall-ħidma l-ħaddieħor, mhux qed nallokaw għall-ħidma li tissir bil-fors, imma għall-ħin li huwa tant importanti għas-saħħa tagħna fiżika, mentali, għall-benesseri tagħna. U qed nixtieq nikteb fuq hekk. U fuq dak il-komment dwar il-ħin u l-ħin li dedikaw li jenna ħajkolli nwaqfek hemm għaliex il-ħin tagħna tar ukoll. Grazzi ħafna Loren ta' dan il-ħin li tajtna. Kif qedtilkom dan huwa l-aħħar episodju f'din l-iskeda, imma se nkunu magħkom mill-ġdid dal-waqt poddata speċjali ma' Klera Zoppardi li tgħinni bir-riċerka għal dan il-programm fejn se nagħtu titwila lejn l-awturi li kellna magħna s'issa, u aħna se nkunu magħkom bi staġun ġdid ta' poddati ma' awturi ta' żmienna antenni suspettużi. Jerġa' jkun magħkom dal-waqt, sa dan it-tant komplu seguna fuq is-social media ta' Pen Malta u tinsewx tissieħbu billi tibatulna email fuq penmalta@gmail.com. Grazzi ħafna u nsellmilkom.